Bħallum 46 sena ilu, jiġifieri fit-22 ta' Jannar tal-1973, il-Qorti Suprema tal-Istati Uniti iddeċidiet il-każ li permezz tiegħu ġie deċiż li t-tarbija fil-ġuf tista' tinqatel b'mod liberu fl-Istati Uniti. Huwa smat li din id-deċiżjoni rriżultat f'aktar minn 58 miljun abort f'dawn l-aħħar 46 sena. L-istatistika fl-Istati Uniti tindika li 25% tal-proċeduri tal-abort isiru għax l-om ma tħossix lesta biex ikollha tfal. 23% jsiru għax l-om ma tħossix li jkollha biżżejjed riżorsi finanzjarji. 19% jsiru għax l-om diġà kellha tfal u ma rriditx iktar, filwaqt li 4% tal-proċeduri tal-abort isiru għax itqala tkun se tellef mill-prospetti tal-edukazzjoni jew mill-karriera. Dan l-aħħar il-Fondazzjoni Life Network Malta nediet is-servizz ta' support Lifeline Malta, servizz għal persuni li jkollhom problemi waqt it-tqala tagħhom u persuni li għandhom prenatal diagnosis negattiva. Permezz ta' dan is-servizz, il-Fondazzjoni qed toffri għajnuna konkreta lill-ommijiet u lit-trabi mhux imwielda. Il-Life Network fis-Sqarrija għamlet appell imqanqan lill-awtoritajiet sabiex id-diskussjoni nazzjonali tkun iffukata fuq kif nistgħu ntejbu l-għajnuna lin-nisa fi kriżi ta' tqala. U dan fis-sens ta' għajnuna konkreta, inkluż tagħlim u appoġġ prattiku li jkunu ferm aktar tewens f'sitwazzjonijiet diffiċli. Is-soluzzjoni ta' dan kollu qatt ma tista' tkun il-qtil intenzjonali ta' tarbija innoċenti. Intant waqt seduta parlamentari, id-deputat Robert Kutajer sostna li ħafna Maltin huma mħassba li l-Gvern se jwitti triq għal abort sabiex il-pajjiż isir aktar modern. Min-naħa tiegħu id-deputat Claudio Grek argumenta li drittijiet ta' trabi mhux imwielda għandhom ikunu mħarsa. Għandu jkun hemm iktar sapport u għajnuna lil dawk li jaffaċċjaw tqala mhux pjanata, kif ukoll lil dawk li jrabbu l-itfal waħedhom.